تسامي البلغريني برانيلي او فوسلا ام اهنا ويجبو بالمالتي التابات الروزاريو في التيني والثلاث بوستات بياكلش بالمالتي. Nofru da Rosario għal-konverżjoni fid-dinja. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Tana, eħesina u jafmana. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-btana ġesu daħit wilet għalina u rritibkun bniedem bħanna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, ħarrisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn l-aktar il-ħniena tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru tad-dawl. Meta sidna Ġesu tammet minn Ġwanni l-Battista fix-xmara tal-Ġordan. Mill-Vanġelu skont San Mattew. Imbagħad ġi Ġesu mill-Galilea lejn il-Ġordan għand Ġwanni biex jitammet minnu. Imma Ġwanni ma ħallihx u qallu: jiena hu li jeħtieġ li nitammet minnek u inti tiġi għandi? Ġesu qallu: inti għalissa ħallik minn dan, għax hekk jixraq nagħmlu biex intemmu s-sewwa kollu. Imba Ġwanni ħallih jitammet. Ġesu wara li tammet minnu fih tela mill-ilma u wara ismewiet infetħu u ra l-Ispirtu ta' Alla niżel qisu ħamima u ġej għal fuqu. U mismewiet instama leħen jgħid: dan hu Ibni l-Ażiż li fih ħsibt il-għaxqa tiegħi. Din hija l-kelma tal-Mulej. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Tumrej, mamijak, imbirka jenti fost il-nisa, imbirka jifrot ta' ġuftijek jisa. Ave, Islim għalik Marija, bi-grazzja jint bimbija, il-mulej u għamijak, imbergjenti fost nisa, imbira jil-frot sa' ġuftijek ġesu. Islim għalik Marija, bi-grazzja jint bimbija, il-mulej u għamijak, imbirka jinti fost nisa, imbirka jinti frot sa' ġuftijek ġesu. Thank you.
Amara tal-Ispirtu Santu, Amara ta' kull grazzja, Amara ta' kull tieba, Warda mistika, Torri ta' David, Torri ta' Lavorju, Dar ta' Deb, Arka ta' Rabta' l-ġdida, Bib ta' s-sema, Kogba ta' fil-lodu, Saħħa tal-Morda, Kien tal-Midinbin, Faraġġ tal-Imniknin, Għajnuna tal-Insara, Sultana tal-Anġli, Sultana tal-Patriarchi, Sultana tal-Profeti, Sultana tal-Apostli, Sultana tal-Martri, Sultana tal-Konfessuri, Sultana tal-Verġni, Sultana tal-Qaddisin kollha, Sultana min-nisla minnar l-ewwel teba, Sultana mtella s-sema, Sultana tal-Rużarju Mqaddes, Sultana tal-Familja. Sultana tal-Paċi. Il-ħadd minn nixtieq inta' magħna għawdex ix-Xewkija fil-ħamsa ħajkonna Rosario ġewwa x-Xewkija ħdejn il-Helport fil-ħamsa ta' filgħaxija.